Aktar minn 370,000 euro ntefqu minn Gvern Nazzjonalista fuq siġġijiet tal-binja l-ġdida tal-Paralment. Il-kont ma jinkludix siġġijiet li jintużaw fil-Kamra tal-Parlament infissa, imma siġġijiet fl-uffiċċji tal-membri parlamentari u tal-kmamar li jintużaw għad-dibattiti. Ix-xirja ta' dawn is-siġġijiet li ġiet żvelata f'ġurnal lokali kienet ibbażata fuq rakkomandazzjoni tad-disinjatur tal-Parlament il-ġdid Renzo Piano u ingħatat il-firma tal-kunsens tal-eks ministru tal-Infrastruttura Austin Gatt. Is-siġġijiet in kwistjoni kienu ddisinjati fl-1958 u d-disin tagħhom kien deskritt bħala wieħed mill-aktar importanti fejn tidħol l-amara. Is-siġġijiet huma magħmulin mill-krom u jgħinu għar-rilassament ta' dak li jkun. Dan il-lussu kollu nxtara minn fornitur Taljan fl-2012. Kelli mal-Gvern stqar mal-istess ġurnal li l-Gvern issa jinsab marbut ma' dan ix-xiri u jekk jipprova jinħall minn kuntratt ta' xiri jidħol f'aktar spejjeż. In-nefqa totali għall-amara fil-binja l-ġdida tal-Parlament tammont tal-450,000 euro. Ix-xiri ta' xejn inqas minn 151 siġġu partikolari tal-plastik li kull wieħed jiswa 82 euro kien meqjus bħala bargain. Il-Gvern preċedenti nefaq xejn inqas minn 12,380 euro fuq siġġijiet tal-plastik. Dawn is-siġġijiet tal-plastik apparentement għandhom ċertu preġju għaliex kienu ntwerew f'wirja tal-arti moderna fi New York. Xirijiet oħra jinkludu 22 siġġu li jdur li jiswa 1,250 euro il-wieħed. Jinkludi wkoll ix-xiri ta' 21 siġġu tal-krom li jiswa 1,350 euro il-wieħed. Dawn iż-żewġ xirijiet biss swew lil Poplu Malti 56,000 euro. In-nefqa totali tal-kumplament tas-siġġijiet tal-uffiċċji tammonta għal 90,000 euro.